Fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju deret id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Min irid jagħti s-saħħa lil Maltin u min irid kontinwament jaħdem għalik kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Is-saħħa lil Maltin li kienet indirizzata mill-membru parlamentari Ewropew u kandidat Laburista Elix Agius-Saliba u l-kandidata Laburista fl-istess elezzjoni Clodetta Bella Baldacchino. Agius-Saliba qal li d-differenza deret ċara fid-diskorsi b'David Casa jikkonferma li l-MPs nazzjonalisti se jkomplu jaħdmu kontra Malta. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies fosthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt sajt sissa. Agius-Saliba sostna li fl-aħħar 5 snin saru 14 riżoluzzjoni kontra pajjiżna. Fakkar kif Roberta Metsola meta ġiet iffaċċjata bi kritika, imblokkat, iċċensurat u nfexxet f'attakki kontinwi, sew dwar ir-riżoluzzjoni fuq is-saltna ta' dritt u drittijiet fundamentali fil-Bulgarija u anke l-Greċja. Dan fil-waqt li tkellem dwar il-pożizzjoni tagħha dwar il-Lvant Nofsani. Aħna nemmnu u mhux ngħiduha biss bil-kliem imma natwawha bil-fatti illi kontra pajjiżna aħna ma naħdmu qatt u qatt. Kontra Maltin bħalna aħna ma naħdmu qatt u qatt fuq livell Ewropew. Ħadd ieħor sabiex jidher sabiħ, sabiex minn għalih jiskurja punti politiċi dan jagħmlu ta' kuljum. U mhux talli jagħmlu talli qed iwedna wkoll f'din il-kampanja elettorali illi ser ikomplu jagħmlu. Min-naħa tagħha l-kandidata Bella Baldacchino sostniet li fl-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju l-poplu Malti jrid jiddeċidi favur membri Laburisti li jfittxu l-interessi ta' pajjiżna u kontra dawk tal-Partit Nazzjonalista li jaħdmu kontra Malta. Ifakret meta s-sena l-oħra David Casa kiteb lill-Kummissjoni Ewropea biex tibda proċess li jissospendi l-fondi lil Malta jew jitwaqqaf id-dritt tal-vot fil-Kunsill Ewropew. Sostniet kif l-establishment nazzjonalista hekk jaħdem u jipprova jweġġa' lil pajjiż bit-tama li jerbaħ u jmexxi u l-pajjiż. Se nibqgħu nfittxu l-interessi ta' Malta. Aħna l-gwerer ma nagħmluhomx kontra Malta fil-Brussell. Fi Brussell immorru biex naqbżu għall-interessi tal-familji Maltin wawċin biex niddefendu l-interessi ta' Malta. Kwalità komuni għal kandidati tal-Partit Laburista hi li f'kull mument f'dak li għamlu, ġabu u jġibu hija l-ewwel l-interess ta' pajjiżna ta' Malta.